Irridu naddattaw mal-passi maġra tat-teknoloġija. Din hija l-frażi li ntużat għal diversi drabi waqt it-tneddija tal-logħba To the Bastion. To the Bastion hija logħba kreattiva li ser tkun qed tamalgama fiha fatturi edukattivi bħal dak tal-istorja. Waqt din il-logħba, it-tfal tat-tieni sena sekondarja ser ikollhom iċ-ċans li jaħsbu b'mod strateġiku billi jibnu l-armata tagħhom. Il-Mita flimkien ma' Heritage Malta u Squarescope ħadmu fuq dan il-proġett biex l-istudenti jaddattaw għal metodi ġodda ta' kif jistudjaw u jitalmu. Dwar dan, kellna ċans ukoll nitkellmu ma' għallim. U ma ta' kif nerġgħu intuha ħajja bl-istil tagħhom tal-lum, jiġifieri tfal illum iħobbu ħafna l-logħob, speċjalment il-logħob fuq il-computer, allura huwa mod ta' kif xi ħaġa li hija tal-istorja għamilnielhom bl-istil ta' kif iħobbu huma. Squarescope hija waħda mill-kumpaniji rebbieħa għal dan il-proġett taħt l-iskema tal-Mita Innovation Hub. Rappreżentant dan il-kumpanija stqar li tfal siru qed jifhmu b'mod viżiv id-diffikultajiet li għaddew minnhom fost oħrajn il-kavallieri. Squarescope irringrazzjaw ukoll il-Mita għal din l-opportunità li huma jwessu l-għarfien fuq l-isem tal-kumpanija tagħhom wara t-tnedija ta' din il-logħba fil-pubbliku. Permezz ta' dawn il-mezzi differenti ta' tagħlim, l-Innovation Hub tal-Mita qed tħeġġeġ aktar studenti tat-teknoloġija biex ikabbru l-għarfien tagħhom fuq is-suġġett u joħorġu bi proġett utli għas-soċjetà, kif sostna s-Segretarju Parlamentari Jose Herrera. Żewġ affarijiet għandek il-kunċett tal-game-based learning u għandu wkoll il-Mita Innovation Hub. Issa, x'inhu l-kompitu tal-Mita? Il-Mita qed tipprova tħajjar aktar nies, aktar studenti jitlu fid-dinja tax-xogħol digitali. Hemm bżonn iktar nies li jiġu jaħdmu fl-IT. Għandna nuqqas ta' nies li qed jaħdmu f'dan is-settur li hemm qed jikber u hemm ħafna opportunitajiet ta' xogħol. Allura sibna li wieħed mill-metodi l-aħjar metodi li hemm biex inti tattira illi billi tikkrea logħob. U allura l-istudenti jitlu jitħajru jilagħbu dik il-logħba u fl-istess ħin, fl-istess nifs jkunu qegħdin jitalmu aktar l-IT. Huwa permezz ta' dan li l-Istrateġija Nazzjonali Diġitali tindirizza l-bżonn li rridu nimxu mal-passi maġra li qed tagħmel it-teknoloġija madwar id-dinja.